tajt tamejtu. Mela ma rajtu biex l-affarijiet? Rajtu, mjela dawk biex naraliju ma kwalita tajba lek. Ma tattu ma għalax. Ah, hej, għaraj, għaraj, jien, flimkien għadni għamil semnierek. Għarissa kull ma tritt tagħmel huwa li twaħħal il-prezzijiet. Tassat jgħal prezz u twaħlu, għalli fejde hej, għalli, għessa, mu, mu. L-ewwel naqbad jgħek m'għandix hej. Mu. Dak huma Halloween daw. Naħseb jitlu fil-forn ukoll. Kemm hom. Il-lallu 5,000. Ħalli hemm. Il-lallu kemm huma irħas dawn. Radi 5 euros. Għandu ħodi mela. Ma li sta jkun deodorant sant, komma xin sejt, please. Deodorant, da, fuq l-iskap. Ħalli fidi, ħadġi bulekin. Otem, otem, ħalli fidi. Alright, għaw, taf kemmi fuħu. Eħe. Jawa. Xirrit inti, kek joġbok? Meħi, 5 euro kollox. 5 euro, il-lallu kem morħis. Aħna lek tal-euro line. Esma, tek mo ġib il-karotza, għan uħra ġom lokien. All right, ok, thank you, grazzi. Ammaħ. Hop. Pero xħin filaxija ġed biex tala il-kex u ġed bejn u wieħed u ieħor 600 euro under, Vini reġa spiċċa bla xogħol. Vini! Vini! Jekk tafu b'xi xogħol għal Vini, ibatulna, forsi ma tafx kif.